Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ekħut l-eżiz qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Ruħ Marija Ursula Formosa. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa solennità ta' Trinità Qaddisa. It-tliet persuni ta' Trinità li permezz ta' Ġesu aħna sirna nafuhom. U aħna wkoll kull wieħed waħda minna imwieled bil-kapaċità li jibni relazzjoni magħhom. Għax dawn aħna fuqhom aħna magħmula, aħna maħluqin ġbija ta' Alla. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla Missier, intbat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispiritu tal-Qdusija. U rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina nistqarru l-fidi vera billi nemnu fi Trinità Qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tala fuq il-muntanja tas-Sinaj kif ordnalu l-mulej u ħa f'idejh żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu u għajat. Jave, Jave, Alla li jader wiħen, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħet għal fuq u fl-art ta' qima u qal: jekk jien tassew sibt ħniena quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbuk, għax dan hu poplu rasu wibsa. Aħfrinna ħżunietna u ħtijietna u ħudna bwirt għalik. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ta' min ifaħrek fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna. Imbierek ismek u qaddis u msebbaħ. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerabini li ħarsek tinfet l-abissi. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Eluq tat-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabbirku għal perfezzjoni. Isimgħu milli wieħed jgħidilkom. Kunu ta' fehma waħda. Żommu isliem u Alla tal-imħabba u isliem ikun magħkom. Selmu lil xulxin bewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha iselmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla.
Alleluja, alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad jiġi. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bax l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel il-ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr tifħir lilek Kristu. Meta nitkellmu dwar it-Trinità, xi drabi moħħna jingħalaq għax ngħidu misteru li ma nistgħux nifhmuh. Però din ħaġa li tgħallimnija, però li mhux minnha. Nistgħu ngħidu hemm gidba wara dan il-mod tal-ħsieb. Għaliex? Għaliex it-Trinità jekk inħarsu lejn il-ħajja ta' Ġesu u lejn dak li għandna miktub fil-kelma tal-Alla fil-Bibja, faċli nifhmuha u faċli nirrelataw magħha. Veru li Alla wieħed fi 3 persuni, però dik mhux daqshekk importanti għalina biex nifhmu eżatt xi tfisser. Però l-verità hi li aħna nistgħu nibnu relazzjoni magħhom. Nistgħu nibnu relazzjoni ma' Alla bħala Missier, bħala Iben u bħala Spiritu Santu. Dawn it-3 persuni li huma Alla wieħed permezz tal-imħabba li hemm bejniethom. X'relazzjoni għandna mal-Alla aħna? Fil-vers ta' qabel il-Vanġelu qrajna Alla li hu, li kien u li għad jiġi. Għal Alla m'hemmx spazju, ma hemmx ħin. Alla hu l-bidu, il-preżent u l-għana ħari tal-ħajja tagħna. U aħna li qegħdin ngħixu fi żmien, irridu jew ma rridux qegħdin ngħixu fih. Għax kull ħolqien hu parti minnu. Il-ħajja tagħna tibda fih. Hemm dik li jgħidula l-qdussija ontoloġika. Aħna maħluqin ġbija tal-Alla u fil-kuxjenza tagħna, fil-fond tal-qalb tagħna hemm Alla u l-liġi tiegħu. Id-destinazzjoni aħħarija tal-ħajja tagħna għandna sejħa biex aħna ninaqdu ma' Alla fis-sema għall-eternità. Dik li jgħidula l-qdussija perfetta. U aħna qegħdin fin-nofs bejn il-qdussija ontoloġika kif aħna maħluqin u l-qdussija perfetta li ssir fl-aħħar ta' ħajjitna. U fin-nofs fejn qegħdin aħna għandna nistgħu ngħidu ġlieda tal-fidi. Biex il-qdussija li għandna fina nesprimuha bil-kliem u bl-emil tagħna. U hemmhekk tiġi dik li ngħidula l-qdussija morali. Il-qdussija tal-ħajja ta' issa fi żmien u fl-ispazju. U aħna rridu dejjem infittxu li nkunu qaddisin billi nagħmlu dak li jagħmel Ġesu. U hawnhekk tidħol ir-relazzjoni tagħna mal-persuni tat-Trinità. Għandna l-Ġesu li minn Alla sar bniedem li nistgħu nirrelataw miegħu, li nistgħu nifhmuh, li ma jistax jiġina dubju dwar dak li qal u dak li jgħallem għax miktub kollu, jew ħafna minnu miktub. U dan għandu jkun il-kriterju tagħna ta' kif aħna nistgħu nirrelataw mal-Alla. Mela ma' Ġesu nistgħu nirrelataw it-tieni persuna ta' Trinità billi nħarsu leħ u nitgħallmu minnu, billi nisemgħu kliemu u naġixxu skont dak il-kliem u billi nitolbuh għax hu xerret demmu għalina.
Il-parti li nimitaw fija nilmħu dak li ir-relazzjoni ma' Alla l-Missier. Li Ġesu tul ħajtu kollha kien ifittex ir-rieda ta' Missieru. U allura minn hemmhekk aħna nitalmu li bħalma ħuna l-kbir Ġesu kellu l-Alla l-Missier kellu pjan għalih, dan l-istess Alla l-Missier għandu pjan individwali għalina. U allura l-rwol tagħna fid-dinja u li kontinwament nistaqsuh x'irid minna. Liema missjoni personali nibqgħu dejjem niskopruha bil-mod il-mod skont iċ-ċirkustanzi li nkunu fihom. Imbagħad ma' Ġesu u mal-Missier għandna wkoll l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li kien fil-ħajja ta' Ġesu dak il-gwida, li kien imexxi l-passi tiegħu, li kien jgħinu jiddeċiedi ħaġa wara oħra. Il-ħajja ta' kollha ta' Ġesu għandna ħafna eżempji ċari, pereżempju Ġesu mqanqal mill-Ispirtu għamel dil-ħaġa u l-ħaġa l-oħra. Allura l-irwol tal-Ispirtu Santu hu l-gwida. Allura fi żmien meta jien ikolli inċertezza dwar x'inhi r-rieda tal-Missier, nista' nirrikorri għand l-Ispirtu biex jgħallimni hu. Fil-fatt iż-żmien tal-Knisja u żmien tal-Ispirtu Santu. U importanti aħna nikbru fir-relazzjoni tagħna miegħu. Hemm min jgħidha l-kelma devozzjoni, imma relazzjoni xi ħaġa aktar profonda. Għalhekk hemm nitolbu l-Mulej jagħtina l-erf tiegħu, jagħtina l-qawwa tiegħu biex dan id-don, dan ir-rigal li għandna li Alla Trinità bena relazzjoni magħna ma narmuhx u nagħżluh u nwarbu għalhekk il-mentalità tad-dinja. Għalhekk jew nitolbu fuq dan, jew nitolbu lill-istess Trinità tagħtina l-qawwa biex nibnu dejjem relazzjoni vera magħha. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew issa nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-telet jum qam inbeli wies kont il-kotba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar mudija waħda għal maħfta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-iwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U jew issa ħut il-eżis resqu talbna il-Missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanin Alla Trinità, Missier Iben u Spiritu Santu biex f'dej il-festa li qegħdin niċċelebraw għadu nur tagħkom ikonna l-grazzja li nitalmu nirrelataw magħkom b'mod konkret. Għenna Missier ħanin, għenna Spiritu Santu, għenna Ġesu biex fil-ħajja tagħna nażlu li dak ir-rigal li inti tajtna permezz ta' twelid tagħna, permezz tal-ħolqien biex ir-rigal li jint lestejtinna fl-aħħar ta' ħajjitna li ninaqdu miegħek naħdmu għalih tul ħajjitna kollha. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbut bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal-mulej bdejk sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek. Aħna li nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u li bihom aħna stess offra li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuk ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu, int Alla wieħed, int mulej wieħed, mhux għax waħda l-persuna, imma fi tliet persuni n-natura istess waħda. Għax dak li int għarraftna waħna nemmnu dwarek, nemmnuh l-istess dwar ibnek, u xejn inqas dwar l-Ispirtu s-Santu. Hekk l-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw tliet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru jfaħlu l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-sarafini, li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla ta' smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirrah ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Marija Ursula, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard,
ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. U jissa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li int insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid nħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u l-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Bi Kristus Sidna. Hekk għandna l-avviżi fuq il-ħadd fuq il-quddies il-ħadd li ġej jekk Alla jrid, hekk il-ħadd li ġej nistgħu niċċelebraw il-quddies għal pubbliku, nibdew nirritornaw ftit lejn in-normalità. Hekk f'dan is-santwarju insegwu ovvjament ir-regoli li tawna l-awtoritajiet tas-saħħa. Matul din il-ġimgħa sal-weekend li ġej jibqa' jkollna l-quddies fuq il-website tad-Djoċesi kif ukoll fuq
il-YouTube channel ta' Diocesi u l-Facebook page ta' Diocesi u ta' Pinu. Dawn ikunu bħas-soltu matul din il-ġimgħa fit-8:30 ta' filgħodu u fis-6:30 ta' filgħaxija. Imbagħad il-ħadd li ġej ikonna qudiesa filgħodu fis-6:15 fis-Santwarju. Imbagħad il-qudiesa ma tkunx fit-8:30 it-tieni waħda bħalma konna nagħmlu qabel, imma ħassir fit-8. Dan għaliex jekk jippermetti it-temp din il-qudiesa issir fuq barra u bekk inkunu nistgħu nakkomodaw aktar nies u ħassir fit-8 qabel biex ix-xemx ma tkunx daqshekk qawwija. Imbagħad ikonna żewġ qudiesiet oħra fis-Santwarju, waħda fl-10 u oħra fil-11:15. Il-qudiesa ta' filgħaxija imbagħad nhar ta' Ħadd se inkomplu nagħmluha wkoll fis-6:30 ta' filgħaxija u jippermetti it-temp din il-qudiesa tkun ukoll fuq it-suntier tas-Santwarju. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Wejju issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu t-tlet Ava Marijiet li tal-bitra nitolbu minn dan is-Santwarju. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm.